Sinjuri nsemmilkom nilqakom għal skeda ġdida tal-programm Flusek. Kif bdejna x-xahar ta' Ottubru kif nagħmlu kull xahar illum ħanħarsu lejn swieq lokali u internazzjonali matul ix-xahar ta' Settembru żewġ mistiedna tagħna llum huma David Paċeros u Colin Vella. Ser nibdew sabiex nitkellmu ma' David Paċeros dwar suq lokali. David, insellimlek. David, xahar ġdid, studio ġdid ukoll. So xaqt li nitkellmu kif nagħmlu s-soltu biex naraw x'ġara matul ix-xahar ta' Settembru s-suq lokali. Forsi tgħidilna x'andament rajna fl-indiċi matul ix-xahar ta' Settembru anke laqna wkoll it-tielet kwart tas-sena. Ekku, ara jekk nagħmlu l-indiċi għax l-indiċi huwa l-ġabra tal-isma kollha li hemm fuq is-suq lokali. Niżel b'0.6% matul ix-xahar ta' Settembru wara li kien tela 1.8% fix-xahar ta' Awwissu, ġifieri naqas ftit. Mill-bidu tas-sena l-hawn, year to date, qegħdin l-isfel b'5.4%, dak huwa il-medja. In-negozju fl-isma kien ilaħħaq $2 miljun imqabbel ma' 2.4 miljun euro f'Awwissu, ġifieri kien iktar kalm bħala negozju, u anke n-numru ta' attività transazzjonijiet rajna 370 kontra 414 f'Awwissu li għadda. Forsi tgħidilna li ma kienu dawk l-isma li marru tajjeb u dawk li waqgħu fil-valur ukoll matul Settembru? Bħalissa fuq suq lokali għandna 27 sem fuq 26 kumpanija differenti kwotati fuq il-Borsa ta' Malta, ġifieri l-ikbar qatt ta' kumpaniji li qatt kellna fuq il-suq lokali. 16 minn dawn il-kumpaniji żdiedu fil-valur, 8 niżlu fil-valur fil-waqt li tlieta ma rreġistraw l-ebda tibdil matul ix-xahar ta' Settembru. Fost dawk li telgħu fil-valur rajna il-San Tomas Shareholdings li żdied ftit inqas minn 47% wara li kien tilef dan l-ammont fix-xahar ta' Awwissu ta' min isemmi, Grand Harbour Marina li żdiedu b'33% u Trident Estates li telgħu ftit inqas minn 10%. Fuq ix-xaqliba l-oħra, il-kumpaniji li waqgħu fil-valur, l-iktar li waqa' kien l-International Hotels Investments niżlu 6.2%, tnaqqis għal Aristu Preference Shares il-5.6% u tnaqqis ta' 3.5% fl-isma ta' Finbank. Issa jekk inħarsu lej l-istoks tal-gvern u l-bonds tal-kumpaniji kif marru dawn matul Settembru? Nibdew bin-negozju dak li għandu x'jaqsam stoks tal-gvern kien ta' madwar 5.9 miljun euro li huwa somma tajba fuq aktar minn 150 tranzazzjoni. F'dak li għandu xaqsam dejn tal-kumpaniji, il-negozju kien ta' 6.3 miljun euro, imqabbel ma' 10 miljun euro li rajna f'Awwissu, ġifieri kellna inqas volum fuq 580 tranzazzjoni. Il-prezzijiet tal-istoks tal-gvern kemm dawk li jinfdew fil-qasir, f'temp medju wkoll fit-tul, kollha waqgħu fil-valur matul il-xahar ta' Settembru bħala medja. Palissa għaddejja ħruġ tal-Malta Government Savings Bond, il-62 Plus, din hija miftuħa, din jagħti ritorn ta' 3% għal 5 snin, din hija miftuħa ċittadini Ewropej li twildu fis-sena 1960 jew qabel. Hemm ukoll bond oħra il-Mitzi Organization Finance 3.65% li matura fis-sena 2030 huwa garantit minn qatt ta' kumpaniji li għamlu parti mill-Mitzi Organization. Il-ħruġ huwa ta' 45 miljun euro, imma dan sar sales agreement ma' qatt ta' brokers, jiġifieri din se tkun qiegħda miftuħa lill-pubbliku b'mod ġenerali wieħed jista' japplika fil-fatt. Xtaqt li nagħtu ħarsa wkoll lejn xi riżultati finanzjarji ta' kumpaniji kwotati fuq il-Borza ta' Malta. Forsi nibdew bil-kumpanija Simmons Parsons Chisk li ħabbru riżultati finanzjarji l-ewwel 6 xhur tas-sena bejn frar u Lulju ta' din is-sena. Tista' tgħidilna x'ħabbret ftit il-kumpanija? Riżultati tajbin ħafna, speċjalment meta mqabbla ma l-istess 6 xhur tas-sena 2020, mela profitt wara t-taxxa fl-idejn l-azzjonisti ta' 4.9 miljun euro li huwa żieda ta' 3.3 miljun euro jew 200% fuq l-2020 għalhekk għatlek huma riżultati tajbin. Id-dħul żdied 13% għal 42 miljun euro, ġifieri kemm id-dħul żdied 13% biss, il-profitti fl-idejn l-azzjonisti żdiedu b'200%. X'ġara? U rridu nifhmu ma' xiex qed inqabblu fil-verità. Ara, is-sitt xhur tas-sena l-oħra 2020 kienu diżastru, bażikament laqtet f'Marzu l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa il-WHO iddikjarat li l-COVID kienet pandemija. Il-Mitja ta' Malta kienet magħluqa bejn il-21 ta' Marzu u l-ewwel ta' Lulju, jiġri bażikament minn 6 xhur 6 ġimgħat biss kellha Parsons operazzjoni biex ngħidu hekk normali, ingħalqu għal kollox ir-ristoranti, il-bars, il-clubs u tħassru wkoll l-avvenimenti tal-massa.
Dawn is-sitt xhur tas-sena huma kemm xejn differenti. Jiġifieri għalkemm għadha magħna il-pandemija, il-restrizzjonijiet tas-saħħa kienu inqas qawwija, jiġifieri il-mitjar huwa miftuħ. L-att ta' turisti ftit qed jiżdied. Kien hemm ukoll tnaqqis gradwalment fir-restrizzjonijiet, jiġifieri ristoranti setgħu jiftu, il-bars, l-attivitajiet tal-massa. U din is-sena nistgħu ngħidu kienet lesti għaliha, jiġifieri qisu l-pandemija serviet, speċjalment għal Farsens, zabra, ġivinti bat il-weraq il-ħaxix ħażin u l-weraq ħnieċfa u tnaħħihom, għal dawk ikun qed jieħdu xorta waħda mis-sustanza. U fil-fatt il-kumpanija peress li kienet iktar flessibbli, kellha l-ħaddiema iktar flessibbli, l-linji tal-produzzjoni kienu iktar flessibbli. Il-Farsens għamlu wkoll użu mill-miżuri tal-gvern li daħħal biex jgħin l-ekonomija u l-industrija ma jbatux u ma jkeċċux il-ħaddiema. U naqsu wkoll l-infiq kapitali. Fil-fatt, Farsens l-infiq kapitali tagħha huwa dawk il-proġetti li qed jisuhom bħala essenzjali, l-iktar wieħed minnhom huwa r-riġenerazzjoni tal-birrerija l-qadima, u hemmhekk se jkun hemm proġett se jkun magħruf bħala l-Brewhouse, se jkun hemm microbrewery u dan għandu jitlesta sal-aħħar ta' din is-sena. Għal-ġejjieni, id-diretturi huma qalu li l-pandemija se tibqa' magħna għal iktar mill-li konna t-naħsbu jew għal iktar mill-li konna t-nixtiequ, biss għarfu il-settur tas-saħħa lokalment għamel affarijiet tajbin ħafna. Jiġifieri dan għandu jwassal jekk nibqgħu għadin f'din is-sitwazzjoni li nsabu fiha, huma kawtament ottimisti għal ġejjieni. Fil-fatt, iddikjaraw dividend ta' interim ta' nofs is-sena ta' 5 ċenteżmi netti li qatt ma ddikjaraw dividend daqshekk kbir bħala interim Farsens. Dan jitħallas fl-20 ta' Ottubru lill-azzjonisti li huma fil-kotba tagħhom fis-6 ta' Ottubru. Dan bħala grazzi lill-azzjonisti li baqgħu fidili mal-kumpanija. Qalu wkoll li ma jeskludux li jistgħu jagħtu interim dividend oħra jekk is-sitwazzjoni tibqa' hemmhekk sal-aħħar tas-sena. Issa kumpanija oħra fil-fatt Trident Estate PLC ħabbru riżultati finanzjarji l-ewwel 6 xhur dejjem ukoll bejn Frar u Lulju, imma sfortunatament ħabbret telf. Tgħidilna ftit dwar dan. Trident hija kumpanija li ħarġet minn Farsens għalhekk il-riżultati jkunu flimkien u ġeneralment dejjem nitkellmu fuqhom fl-istess programm. Kif qed tgħid inti telf wara t-taxxa f'din l-azzjonisti ta' 28,000 bħala somma mhix ammont kbir, imqabbel ma' telf ta' 5,000 għall-istess żmien fl-2020. Id-dħul kien ta' 544,000 imqabbel ma' 560,000 is-sena l-oħra. Jiġri kellna tnaqqis fit-dħul u żieda fit-telf. Dan bażikament minħabba il-twaqqif bikri ta' kuntratt dan seħħ f'Jannar ta' din is-sena li fuq għaddejn bħalissa taħdidiet biex jerġa' jinkera dal-post. Dawn ir-riżultati huma l-oppost biex ngħidu hekk ta' Farsens, ġifieri għandhom proġett il-kbir li ġej, dan huwa Trident Park, dan huwa l-binja l-qadima tal-fabrika tal-birra u l-luminati ta' Siemens Farsens Ċisk fl-Imrieħel. Ix-xogħol fuq is-sit baqa' għaddej dan iż-żmien kollu u wasal biex jintemm. Jekk il-pass li għaddejjin bih tinżamm, ġifieri sal-aħħar ta' din is-sena il-proġett ikun lest. U sad-data tar-rapport finanzjarju, Trident Estates kienu selfu 9 miljuni mill-banek, jiġifieri dawn huma linji ta' kreditu bħala nfiq kapitali fuq dal-proġett. Issa, il-pass li jmiss huwa li jiksbu kumpaniji li jitlu f'dawn l-uffiċini. Jiġifieri u fil-fatt għalkemm hemm interess, il-kumpanija qalet l-interess, qalet minn mindu l-FATF poġġiet lil Malta fuq l-lista l-griża hemm eżitazzjoni mill-kumpaniji li jikru fit-tul, kif ukoll idumu ħafna biex jieħdu deċiżjonijiet f'dajjek li għandu x'jaqsam bħala nfiq kapitali. Lil mill-FATF hemm pressjonijiet l-isfel fuq ir-rati tal-kiri. Meta bdew il-proġett kienu qed jaħsbu li se jdaħħlu tant per square meter. Issa hemm pressjoni fuq dan għax żdiedu il-proprjetajiet li qegħdin lesti tlestu proprjetajiet kommerċjali, ovvjament jikkompetu mat-Trident, u tnaqqis fl-investiment kapitali lejn pajjiżna. Il-Board qal li huwa importanti huwa kritiku li pajjiżna jerġa' jikseb lura mill-aktar fis il-reputazzjoni finanzjarja u l-kredibilità internazzjonali tagħha fl-inqas żmien possibbli. Trident ma ħabbru l-ebda dividend għal dawn is-sitt xhur. Kumpanija oħra Healy Properties ħarġet stqarrija fejn indikat li applikat biex il-kumpanija tkun kwotata fuq il-Borża ta' Malta.
tajdinna fuq din l-aħbar? Healy Properties hija kumpanija li għandha il-dejn tagħha, l-bonds tagħha kwotati fuq il-Borża ta' Malta, issa ħabbru se jagħmlu Initial Public Offering, IPO. X'inhu IPO? IPO huwa meta kumpanija toħroġ l-isma tagħha lill-pubbliku għall-ewwel darba. Jiġri qabel semmejt li hemm 26 kumpanija 27 sem fuq is-suq lokali, issa se jkollna kallerit kumpanija oħra. Il-proċess dan ħabbru, ġviri, hemm proċess li jsir. Fil-fatt l-azzjonisti attwali ta' Healy Properties għandhom laqgħa straordinarja fil-7 ta' Ottubru u hemmhekk l-azzjonisti se jivvotaw se jiddeċiedu biex jirstrutturaw l-isma tal-kumpanija se jdaħlu memorandum u artikli ta' assoċjazzjonijiet ġodda. Dan huwa pass importanti biex u pass meħtieġ fil-verità biex il-kumpanija tkun lesta biex issir kumpanija pubblika u kumpanija kwotata fuq il-Borża ta' Malta. Wara dan, mbagħad id-diretturi japplikaw mal-regartur, il-Malta Financial Services Authority, biex jingħataw il-jett li jikkwotaw l-isma tagħhom fuq il-Borża ta' Malta fil-fatt. Healy Properties fil-fatt wissiet li hemm qatt ta' kundizzjonijiet li qatt iridu jintlaħqu biex l-isma tagħhom fl-aħħar mill-aħħar jiġu mibjuha lill-pubbliku u jista' jwassal li ma jkunux wara kollox. Imma l-intenzjoni tal-kumpanija huwa li jkwotaw l-isma tagħhom fuq il-Borża ta' Malta. Il-kumpanija se żommna informati fl-iżviluppi li ġejjin nistennew bil-ħerqa fil-fatt. Grazzi ħafna David ta' dik l-update dettaljata fuq suq lokali. Kien hemm xi kumpaniji oħra ovvjament li xtaqt li nitkellmu fuqhom però l-ħin u dak li hu. Ħajkonna nagħmlu waqfa qasira ta' ftit minuti ibqgħu magħna.